Anki qabel ħalli l-jogħod. Nilqawkom, sinjuri, b'mod daqsxejn b'ton ta' dwejja għal shooter Samejju u jmut. Mi? L-Skype. Għasnajdlek għal-mihsib, tista' dak il-Microsoft kienu ħalsu 9 biljuni għalija. Issa jiena download jajtu b'xejn. Le, bħala kumpanija biex traw il-kumpanija ġifieri. L-Skype forsi jew minn naqqas biss jiftakar x'kien, kienet dik il-kumpanija li rrivoluzzjonat il-mod ta' kif nikkomunikaw għax kienu l-ewwel meetings illi jsiru online, ma jindekx għalfejn. Tibda kif jgħidu l-Ingliżi in person. Ma toqgħodx issajrilhom in-nies. Mhux hekk tiltaqa' online. Ma għandhom kull minn titqassajjar. Ma jekk jiġu għandek tissajrilhom. Mela. L-Skype tant kienet xi ħaġa kbira li anke biddilna l-mod kif nirreferu għal meta tkun ħadd tagħmel dat tip ta' meeting. Iftakar konna ngħidu ħaniskype jal Sander eżempju. Issa x'imkien daw l-Skype tilfu il-battalja tajjeb għaliex il-businesses u individwi kienu jippreferu jużaw platforms oħra dom sallum bħal WhatsApp u bħal Zoom ġifieri. Teams issa. Teams. Insomma, il-funeral se jsir f'Mejju bil-preżente katavere jekk joġobkom tibatux fjur imma ibatu qotjiet. Amen. Ma stax nifhem kif ħajkun preżenti. Ma nsolvu problema oħra minn ta' dan il-pajjiż illi Alla jbirek għandna ftit problemi imma aħna għandna l-esperti tagħna żgħar illi jistgħu jgħinuna nsolvu l-problemi. Eżempju, x'taħsbu intom fuq di li l-iskola iddum ftit iktar? Taqblu magħha? At my school we finish very early, so I don't have a problem with my school. U kieku sa x'ħin l-aħjar li tagħmlu? Forsi we like spend some 1 minute there. 1 minute oħra u morru le. Just 1 minute and we go. Oh, no. That is not happening. School has to be only 3 hours long nowadays. No. ċej ma taf, Le. Le. Għal-ħares. Għalix. Għax tipo is-seltana me wisqimet naħseb jiena l-mit jħobbu ktar minn mara tiegħu. Naħseb aħjar iżewweġ l-Albert Einstein. Ma tagħmel sens għax tipo dejjem diġà ħlejt 5 copybooks tal-mit, għadek ma tax kellna. Minn Ottubru s'issa 5 copybooks, Diġà ħlejt kan 5 copybooks. Da waqt il-klassi jew homework? Tnej li huma ħafna. Għax il-bicċawi il-skola idru u l-batin ummu, u l-batin biglu, u l-batin marru skola. Laqwa li fimtiet. Ħanni istambat nori il-filmata bifejt biex nikdeba kollha li. Għajdi. Le, Sorry, lekin dumu iktar l-skola. Jirħaj jieġi l-lejla, u l-parent jirħu u jawirqdu, u narqdu l-skola nisfiċ. Mux immur kieku teacher inġennuwa, diġa kif inġennina jena. M'għandix dubju li ġennina teacher inti. Xi ġimielu. Bravi. Taħseb li tfal ma jafu xejn, imma fil-verità jafu ħafna u xi kultant ħafna iktar mill-kbar. U jafu ħafna Robert ukoll. Imma ejja hemm bidlu id-diskors qed ikonna ħafna artisti emerġenti ġodda illi qed iżidu jimirħu f'dan il-pajjiż u llum ħallaqgħukom ma' wieħed partikolari li għandu teknika mużikali għalih. Jina Claude Debussy. Importanti ma tfixklunix mal-famuż Claude Debussy. Jina Claude Debussy. Issa, il-mużika minn dejjem kienet ġofija u dejjem infittex stili ta' mużika differenti. U jkolli ngħid li dan il-ġeneru li bħalissa qiegħed nipprattika huwa iktar immirat għall-udjenzi żgħar. Fil-fatt qed niffoka l-mużika tiegħi fuq il-ġirien. Jiena nemmen li fil-mużika s-surpriża hija kollox u għalhekk nipprova anke nvarja l-ħinijiet ta' meta nesprimi l-arti tiegħi. Inħobb ħafna il-ħin tas-sitta ta' filgħodu għaliex naf li ta' taħti ikun għamel lejl jaħdem barra u nemmen li bħala mużika ta' xint hija waħda ideali.
Ġieli naħsadhom ukoll fis-satejta filgħodu għaliex nemmen illi dan kapaċi jkun mument intimu ta' bejni u bejnhom. U għaliex li anka bejnietom. Dejjem ftakru ismi. Claude Debussy. Mhux Debussy, tfixklunix, imma Debussy. U b'dan il-feature nisperaw illi intkom tkunu konxi tal-ħsejjes li tagħmlu minħabba nies li propju għodu dejkom. Nisperaw li ħadd ma jagħmel bħal dal-artistana. Jien nipprova l-ġirien tiegħi nirrispetthom tajb s'issa qatt ma kellix. Jiena noqgħod fisqa. U hemm 8 djar oħra u l-istorbju mhux ngħidlek ma nagħmlu storbju għax ikunu qed nikdu, imma nagħmluh b'rispett l-istorbju wkoll. Taf li naf wieħed illi assolutament m'għandux minn daw il-problemi qatt ma jagħmel. Inti qed tgħidli l-ġielu tiegħu qatt ma jagħmlu storbju. Qatt ma jġorru biċċ ħamara. Xejn. Qatt ma jgħidu jimxi bit-takkuna. Xejn, U għajma ma laqfej joqgħod. Ma ġempla d-dolorati. Ħammod